Il-Prim Ministru Muscat spiċċa umiljat anke mill-awtoritajiet tal-Vatikan. Dan hekk kif Net News jista' jiżvela li l-laqgħa tiegħu mal-Papa fi tmiem il-ġimgħa m'għadix qed tiġi kkunsidrata bħala żjara uffiċjali u għalhekk lanqas li tħalla tidħol midja għall-laqgħa. Dan kien ikkonfermat minn sorsi qrib in-nunzjatura f'pajjiżna. Iż-żjara ta' Muscat fil-Vatikan ġiet relegata għal żjara privata mal-Papa Franġisku fl-istess perjodu meta l-Prim Ministru daħħal il-pajjiżna fi kriżi politika u meta bdew ħerġin stejjer xokkanti li jippuntaw lejn dak li sa ftit milu kien iċ-Chief of Staff tiegħu. Intant anke l-Prim Ministru Taljan Giuseppe Conte ħassar laqgħa li kellu skedata mal-Prim Ministru Malti. Il-laqgħa bejn Conte u Muscat kellha ssir f'Ruma stess. Muscat mistenni jasal fil-kapitali Taljana l-ġimgħa għal numru ta' laqgħat. F'Ruma Muscat se jkun akkumpanjat bil-familja. Mhux magħruf eżatt għaliex il-Prim Ministru Taljan ħassar il-business lunch li kellu mal-Prim Ministru Malti u jekk din id-deċiżjoni x'marbuta jew le mas-sitwazzjoni preżenti f'pajjiżna.